xipa kbira lil Sidna Ġesu Kristu mal-5. Ready? 5, 4, 3, 2. Hallelujah! Gloria lilek mulej. Hallelujah! Gloria lilek Abba Missier. Nirringrazzjawk mulej Ġesu. Nirqalsen il-qawkom isisaxħu Maltin u għawċin il-lejla għal dan il-messaġġ li mhuwiex tas-soltu. Messaġġ mhux tas-soltu. Però l-ewwel ħanagħmel talba u nħeġġitkom biex tagħmlu għall flimkien. Kulħadd iqum bil-wifa. Għajdi talba kulħadd jaqbad jitfit. Kulħadd jaqbad jitfit u anke jekk inti qed id-dar u jekk inti parti minn din il-xirka minn dan l-altar tar-River of Love, please nħeġġitkom xorta waħda jekk jista' jkun itolbu magħna dak li jitlob issa jiena. Itlob miegħi ħalli tirċievi u anka tkun protett minħabba ċertu affarijiet li ħanejt li huma xejdulhom. Meta jkun hemm xi sensitive information. Informazzjoni sensittiva. Mela dak kollha intom sensittivi din għalikom. Alleluja. Kulħadd jitlob miegħi missi qadis. Inroxx id-demm ta' Ġesu Kristu fuqi issa stess. U nirringrazzjak tal-protezzjoni li jipprovdi id-demm prezzjuż ta' Sidi Ġesu Kristu. Mulej qadis niddikjara li l-ebda arma imsawra kontra tiegħi ma tirnexxi fl-isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Mulej qadis, grazzi li tiftaħ li għajnejja, tagħtini r-revelazzjoni u grazzi li inti tammar fija. Illum nemmen u niddikjara li akbaru dak li jammar fija minn dak li hemm fid-dinja, minn kull spiritu, entità u kull ħaġa maħmuġa u diabolika mulej. Nirringrazzjak li tajtni qawwa, awtorità fi Kristu Ġesu Sidi. Nirringrazzjak mulej li jiena protett, miksi bid-dem ta' Kristu. Għand il-qawwa u awtorità f'Ġesu Kristu. Inti ma tajtni spiritu ta' biża, ma tajtni spiritu ta' qawwa, mħabba u disċiplina. Halleluja. Għalhekk mulej nirċievi il-lejla il-kelma qaddisa tiegħek. U grazzi li ħatarmani biex tippreparani għal dan iż-żmien li qed ngħix fih. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Okay, morru l-ktib ta' Mattew kapitlu 24, Luqa 20. Ħanaraw it-tieni Korintin kapitlu 11. Ħanibda minn l-ewwel qabel kollox minn Mattew kapitlu 24. Kulħadd imur miegħi hemmhekk. Mattew 23. 24. Dal-messaġġ lejla jismu bl-Ingliż tiġobni iktar The Great Deception. L-Ingann il-Kbir. Ġieli smajtu xi ħaġa fuqha? Ġieli smajtu? Fuq The Great Deception? Fuq l-Ingann il-Kbir? Il-Kbir. Per ma tantx qisu id-duru bil-Malti ma tantx ngħidu aħna l-Kbir, jew Ingann kbir jew Kbir. Ġesu jitkellem u anka l-apostli fl-epistoli u anka fit-Testament Qadiim, ma speċjalment fit-Testament Ġdid, jitkellem fuq ingann kbir tal-aħħar ta' żminijiet. Issa ġieli għaddieli minn rasi ngħidilkom il-verità. Li il-fatt li Pawlu fit-tieni Timotju 3, pereżempju, fil-ewwel Timotju kapitlu 4, fit-tieni Timotju kapitlu 4, fej Pawlu jwissi, isimgħu għadidi, din interessanti, li ħafna fl-aħħar ta' żminijiet jitbedu mill-fidi. Jiġifieri ma jibqgħux Kristjani. Mhux qed ngħidlek, mhux vera jekk inti tixħad il-Kristu tintilef. Jekk inti ma timxix ma' Kristu, jekk il-Kristjaneżmu tiegħi u tiegħek ikunu biss kull ma tagg u titlu, għadek mitluf. Però dak mhux huwa ingann kbir, dak għax huwa inti reġettajt il-verità, il-verità wasilek u inti reġettajt. Però
l-apostli, inkluż Ġesu, jagħtuna x'nifhmu u mbagħad iktar u iktar hemm forsi passaġġi fl-Apokalissi kapitlu 13. Ġwanni fejn jitkellem fuq ċertu ngann li sissa għadna ma rajniex fid-dinja, però naħseb dal-waqt narawha. Ingann li d-dinja qatt ma rat bħalu, għalhekk huwa ingann kbir. U dal-ingann li d-dinja bħalissa u dal-waqt ħadd tiġi esposta lih ħajrijat il-fidi ta' bosta Kristjani li ma jibqgħux Kristjani. Daqshekk huwa kbir. Jiġifieri mhux ġast ġieli tkellimna u l-Bibja titkellem fuq ingann bħal ta' Sodom u Gomorra. Dnub ħmieġ li kalpesta l-art u d-dinja. Taħseb li qegħdin hemmhekk aħna diġà? Żgur. Korruzzjoni. Reliġjonijiet ta' spiriti qarrieqa li jiġħdu Ġesu Kristu li huwa divin u li bentalla. Aw, miljuni. Però dak għadu mhux l-ingann kbir believe it or not. Għandkom ħiel fuq xi xedni taħseb li nitkellem? Ingann kbir li forsi hemm min jistudja l-iskrittura u jistudja l-affarijiet tal-kelma, naħseb dal-ingann huwa simili għal dak l-ingann li hemm ċans li ġara darba żgur tiġa fil-istorja tal-umanità u jista' jkun ġara wkoll darba oħra. Ġara żgur fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 6. Ingann tant kbir li Alla kellu jaqred id-dinja. U hemm ukoll li bosta liema u teoloġi fil-Bibja jgħallmu fuq kreazzjoni oħra li kellu Alla jeqret qabel it-kreazzjoni li nafu biha. Dak li jgħidu l-pre-Adamic race. Li hawn min jaħseb, u hawn min jien ngħidlek jaħseb jiġi mhux dilettanti ta' nies li studjaw xjentisti ġifieri studjużi teologi kbar. Sewwa arkeoloġisti, ġvidaw qed nitkellem li jaħsbu li kien hemm razza qabel ir-razza li aħna nafu minn Adam il-qudiem, għax minn razza li aħna nafu minn Adam il-qudiem hija madwar 6,000 ruħ, għamin 6,000 sena, bej 6 u 7,000 sena. Imma hemm indikazzjonijiet inkluż fl-Iskrittura li kien hemm possibilment kreazzjoni oħra qabel li Alla kellu jeqrida. Li għaliex tant ġiet ikkalpesta tal-art li l-ħażen Alla ma kellu ħaġa waħda xi jista' jagħmel jeqirdu u jibda mill-ġdid. Jekk tiġà saret żgur din it-tip ta' qerda minn Ġenesi 6 kapitlu 6. U bdiet il-kreazzjoni ġdida mbagħad bin-Noa u l-qudiem. U hemm kreazzjoni oħra jista' jkun ukoll f'Ġenesi bejn wieħed u tnejn. Jista' jkun. Issa. Però anke l-ewwel waħda min iżgur għax hija suġġett għall-interpretazzjoni u kif tara ċertu affarijiet. It-tieni waħda hija żgur għax ta' Noa kulħadd jafu dik hija s-siġillat anke fis-siment tal-arkeoloġija matul iż-żmien, apparti fl-Iskrittura, però ġej oħra. L-Iskrittura tgħidlek li Alla wkoll fil-ġudizzju li ħajkollu jġi fuq din id-dinja, darba is-smewwiet idubu, is-smewwiet jiġri mhux il-clouds ta' sħab li nara fuqna, ġifieri Alla jkollu jibdel kollox, jibda kollox mill-bidu. U dik hija the great deception. Li sissa d-dinja li aħna ngħixu fiha minn Noa saw ma rajniex. Imma wis probabbli ħana rawajna inti. Dik tal-invażjoni tad-demonju fid-dinja jimmanifestaw b'mod li jiena u inti jiġu jidhru viżibbli. Dak issa. Qed nitkellem fuq invażjoni ta' kreaturi li la huma terrestrjali u laqqas huma celestjali, la huma fis-sema, laqqas huma tal-art, huma mixture dawk li jissejħu Nefilim. Fi ktieb ta' Ġenesi kapitlu 6,
fis-Salmi, jissemmew xi ftit f'Eżekjel, fejn għandek kreaturi li meta l-anġli li waqgħu jew irrebellaw. By the way, aħna naħsbu li kemm rebelljoni waħda fis-sena, fis-sema kien hemm iktar minn rebelljoni waħda, kemm minnkom kontu tafu għadi. Hemm iktar minn rebelljoni waħda. Mhux li ċifru biss ribella kontra Alla, anke l-anġli li Alla waqqaf biex jieħu ħsieb l-art irrebellaw ukoll kontra Alla. Ġesu jitkellem fuq dak li jgħidulu realms, realtajiet oħra li mhumiex tangibbli, mhumiex fiżikali, imma jeżistu. U bil-fors li ħajsir xi ħaġa, u wis probabbli jista' jkun qegħdin sigħat biss il-bogħod jew jiem il-bogħod, milli dawn l-affarijiet narawhom, li bħalma tgħid l-Iskrittura, meta dawn l-affarijiet jibdew jidhru u jsiru pubbliċi, għalkemm naħseb diġà rawhom xi ħutu diġà manifestaw fid-dinja, ħafna minn nies ħajiddubidaw jekk hux il-Bibja kienx vera. Ħajiddubidaw jekk hux Ġesu vera. U ħafna jabbandonaw il-fidi. ħajaħsbu, aħna l-ħafna snin, aħna kemm inna ħajjin, kemm inna neżistu, dejjem hemm minna li d-dinja hija waħda, m'hemmx kreazzjoni oħra. Il-qerq li aħna nistennew biex jiġi espost u għadu kif itkellem il-Gvern Amerikan fuq għadi, ġivi mhux xajta, mhux ħaġa żgħira. Mhix biss xi conspiracy theory di, hemm informazzjoni li ħad toħroġ għall-pubbliku u għadha kif ħarġet fuq il-livell governattiv l-Amerika. Smajtu biha? Le? Li għandhom informazzjoni li hemm ħajja oħra ma jafux eżattament minn fejn ġejja ma mhijiex tad-dinja. U hija manifestata tangibbli. U din il-ġimgħa stess, awtorità għolja fil-Gvern Amerikan sejjaħ bosta grupp ta' pastors minn ġewwa l-Amerika li huma influenti sejħilhom biex jgħidulhom biex jippreparaw il-Knisja għal dak li ġej ħajkun espost. Smajtu bija di? Għaw xi ħadd semma bija xi ħaġa di? Smajt inti bija di? Jiġifieri qed jippreparaw id-dinja għal the unveiling of what is to come. U għalhekk jista' jkun li din ħad tkun the great falling away. Issa jekk inti taf l-Iskrittura, lili u lilek, suppost daw l-inna ma jfixklunix. Laqqa xejn. Għaliex l-Iskrittura tispjega li hemm entitajiet oħrajn li mhumiex ta' din l-art. Entitajiet oħrajn. Infatti, jiena naf persuna, u xi darba dil-persuna jekk trid tista' tagħti t-testimonjanza tagħha għax hija parti minn dik-Knisja, fejn kienet abducted. Jiena naf persuna f'din il-Knisja, min hi dil-persuna tista' tagħti t-testimonjanza tagħha meta trid. U jiena li għadeti li di, dil-persuna ġiet abducted maħtufa minn dawk li jgħidulhom Greys. Greys. Alieni. Ġieli smajtu bihom dawn l-affarijiet? Issa. Hemm xi ħaġa interessanti għaw l-effett x'jagħmlu l-alieni meta jaħtfu ċertu nies huwa l-istess effett ta' x'jagħmlu d-demonji. Xi ħaġa interessanti wkoll minn bosta nies li jien smajt testimonjanzi tagħhom li ġew maħtufa minn alieni, naf persuna Maltija. Jgħidulek li l-istess effett ta' possessjoni ta' demonji huwa l-istess effett ta' meta ġew maħtufa abducted minn alieni. Issa, dawn jgħidu li jiena x'għandel fin kunna fuq dawn l-affarijiet. Għaliex meta issa toħroġ fil-pubbliku u għaw bosta nies madwar id-dinja inkluż f'Malta fejn qed jippruvaw jikkuntattjawhom. Konta tafu di? Konta tafu? Illum minn tant illum minn tant ġranet
iċempilli persuna li jikkontattja daw l-affarijiet, jipprova jikkontattjaw ispirti. Bħal dawk li jgħidulhom ghost hunters. Imma daw UFO hunters jeżistu f'Malta. Unidentified flying objects. UFO. U għalli aħna għandna grupp għalli mmorru nipprovaw nikkontattjaw daw l-entitajiet. Allura ma jidru friendly. U jixtiequ jintaqgħu miegħu jkellmuni. Għetlu minti ġieli użajt għalli għetlu x'filter tuża biex tkun taf il-verità. Għetlu ġieli użajt l-isem ta' Ġesu għalli le. Għalli ma dak li jgħidu ma fih xejn ħażin jew nkella ma jidrux evil fl-intent tagħhom. Għetlu inti ma tistax tkun taf hekk evil għax inti m'għandekx il-verità ta' Kristu biex tiffilterja dak li jgħid. Min m'għandux lil Ġesu Kristu f'ħajtu ma jistax jiffiltra l-verità għax il-gideb ħajinstema' verità. Għalhekk huwa ingann kbir. Allora tgħidli dan għaliex qed taqilgħu issa. Għaliex din il-ġimgħa għadu kif ħareġ il-Gvern Amerikan, u mhux il-Gvern biss Amerikan jafu għadi, bosta gvernijiet madwar id-dinja, hemm informazzjoni li issa ħadd tiġi disclosed, ħadd tiġi ġifieri mikxufa u ħajkxfuha mad-dinja kollha. Allura qed jippreparaw lill-mexxejja Kristjani kif x'ħaj jirrespondu il-Kristjani għaliex ħafna ħajkollhom ħafna mistoqsijiet. Jekk vera hemm entitajiet oħrajn, minn fejn huma ġejjin? Tajbin, ħżiena, nafdawhom, tajbin, huma amikovoli x'inhu l-missjoni tagħhom, x'inhi r-raġuni tagħhom, għaliex qed jiġu, minn fejn ġejjin? Ġejjin minn barra minn din id-dinja, jew ġejjin minn ġod dinja imma dan huwa ħajinstema' daqsxejn xjenza likom. Tħabbix rasek parallel univers differenti. Ġieli smajtuhom daw il-frażijiet? Li kieku jiena u inti għajnejna kellu jinfetħu bħalissa, jinfetħu, inti dis-sala tara memlija. Anġli u demonji. Skont ġibt miegħek. Li kieku għajnejna jinfetħu fit-toroq ma' nies tara demonji, attaċċjati magħhom, jew tara anġli. U meta jkunu nistalla vera, tarahom fjamma nar. Imma aħna għajnejna huma magħluqa għad-dinja spiritwali. Imma d-dinja spiritwali hija reali. Mhix fittizja, mhix fantaxjenza, hija reali. Ħanorikom morru fil-ktieb ta' Mattew, kapitlu 24. Issa, jekk intom waħda mill-mistoqsija li forsi tistgħu tagħmlu bħal ma nagħmel jiena, hija għaliex issa. Għaliex issa, għax jiena inni nisma' fuq extraterrestre ġifieri xi ħaġa li mhix din id-dinja. Dik tfisser extraterrestre, xi tip ta' kreatura li mhijiex parti minn din id-dinja. Terrestre tfisser dinja, extra ġifier barra minn din id-dinja. Ma barra minn id-dinja għax ġej minn pjaneta oħra, jew barra minn dinja għax ġej minn realm ieħor. Dimensjoni oħra. Qed tifhmu dimensjoni oħra. U di daw l-intelligenza di tiġà qegħdin hawn jew għad iridu jiġu. Qegħdin fostna, jista' jkun li qegħdin fostna diġà. Hawn min jemmen li diġà qegħdin fostna. Ġieli smajtu dawn l-affarijiet? Dan huwa messaġġ naqra żgur mhux tas-soltu. Imma jekk għadu kif ħareġ l-informazzjoni l-Gvern Amerikan, tista' żgur, ħadkun żgur li d-dinja kollha ħassir taf. U jiena u inti tkollna r-risposta għal min ħajsaqsik. Jiena u inti tkollna r-risposta. Mattew kapitlu 24. Ħanibda naqra minn vers 3. Anzi ħanibda biżgħu. Vers 4.
Ġesu qed ġibhom araw li ħadd ma jqarraq bikom. Mela l-ewwel sinjal li Kristu iwissi huwa araw li ħadd ma jqarraq bikom huwa l-qerq. Issa l-mistoqsija tiegħi li forsi tistgħu tagħmlu wkoll intom għaliex issa. Intom qed tindinaw kemm hawn qerq fid-dinja. Intom qed tindinaw li l-qerq qed jiżdied bir-rata ta' kull sekondi bis-sekondi. Inkluż f'pajjiżna. Il-qerq. Jekk ma jkollokx imħabba assoluta li l-verità, int Kristjan li ħadkun suscettibbli għal qerq. Għaliex bosta jitbedu mill-fidi, mhux mid-dinja. Jiġri x'jiġri, għajnejja ħajibqgħu fuq Ġesu Kristu. Jista' jiġi iti, iżi, biti, ma tagħmilx differenza. Ħajibqgħu fuq Ġesu Kristu. Nies flok kult, nisimgħu sew, mhux kult, għax kult tfisser grupp, okkult, jiġifieri f'affarijiet diaboliċi. Daw l-entitajiet jarawhom. F'nies flok kult daw l-entitajiet jarawhom. Wieħed li kien chief satanist jitkellem kif bejn din is-sena u s-sena d-dieħla dan m'għadux chief satanist, kien sar Kristjan issa. Għax grazzi mulej dellu Ġesu fil-ħana kbira tiegħu. Kalmi għat b'dana ma nafux hekk tal-mentajn għandu marka tatu hawnhekk. Kien chief satanist. Għal il-chief satanisti u dak kollha fl-okkult tad-dinja kienu ntaqgħu u kienu qed jippreparaw għal dak li ġej bejn din is-sena u s-sena d-dieħla. Issa laħaq sar Kristjan biex jikxef l-għadu. Sar Kristjan. U jgħid li daw l-affarijiet huma reali li rom u xi ħaġa li vera ħadd pjaċir li nisimgħu jgħid hija li l-iktar awtorità għolja li daw l-entitajiet diaboliċi jibżgħu minna hija d-dem ta' Kristu. L-iktar awtorità għolja fid-dinja spiritwali anke ma' daw l-entitajiet hija d-dem ta' Kristu. Jew l-isem ta' Ġesu, għax aħna nġibu l-awtorità Ġesu għandu l-isem f'ismu minħabba d-dem. Għax tinsiex Ġesu kol ma jfisser Jexxua li hemm eluf jisimgħu Jexxua f'Iżrael. Forsi mhux f'Iżrael, ma Jesus turrun. Kristus hemm turrun. Imma meta tisem l-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li ben tal-ħaj. Għalhekk ħafna nies li jkollhom kuntatti mal-ispirti jekk ma jkunux Kristjani inti ħad tkun ingannat. Apparti l-indannat, eventualment. Issa, għaliex qed jiżdiedu issa? Għaliex id-demonji u l-manifestazzjonijiet diaboliċi jikomplu jiżdiedu għax qed jiżdied id-dnub. Iktar ma jiżdied id-dnub, iktar jiżdied il-manifestazzjoni diabolika. Isimgħu sew Kristjani li għandkom qatra biża' f'ġisimkom Talla, biża' Talla, mhux il-biża' tal-biża' tad-demonju, biża' Talla. Iktar ma jkun hemm iktar ribellioni, iktar jifmanifestaw id-demonji. Ix-xitan irid jagħmel fuq dak id-dinja qabel ma jiġi Kristu dak li jagħmel fis-sema. Ribellioni kontra Alla. Ribellioni kontra Alla hija ribellioni kontra l-awtorità tal-Alla. Illum tkellimt ma' xi ħadd u qed jekk jien inkun naf għax il-biq ħantikom idea imma tagħmluhiex. Issek tagħmilha għamel titfalli li kien nifsek fl-abbissi tal-infern. Għamilha jekk trid imma tagħmilix li ħanejlek. Luċifru jekk tkellmu ħajġustifika għamilu għaliex irrebella kontra Alla. U ħajajdlek li Alla huwa fi żball, mhux hu. Alla jobodok u jħobbok. Alla tiżomlok il-verità
u jridek kun taf il-verità. Meta jien inkun naf li xi ħadd huwa f'ribelljoni u jistgħu jiġġustifikawha omorhom kollha, as I won't even touch it or touch them with my little finger. Not fellowship. Hemm persuna partikolari li jismu James Koala, or Koala, nsejt ismu. James Koala, li kienu kol dinja hot potato. One big hot potato. James Koala kien l-ola okkultist fl-Afrika. Ommu welditu, ix-xitan weda li ħajkollha darbija u l-moment li twilet ġim żewweġ ma nafx kif ma wiċċ saħħara ġewwa l-Afrika. Da kiber omru kollu miżewweġ ma saħħara fl-okkult u il-presidenti kienu jibżgħu minnu, il-gvernijiet jibżgħu minnu, ħafna okkultisti kienu jibżgħu minnu għad irrux ta' nies. Dan ir-raġel kien jgħix Malta. Kien jikkonsulta ċertu mexxejja. Ħani qafaw. Sar Kristjan. Tafali sar Kristjan, mhux Malta sar Kristjan. Sar Kristjan għax daw l-okkultisti għandhom ċertu power diaboliku li anka jistgħu metamorphosis. Għandhom metamorfosizzaw. Jiġifieri ibidlu l-forma. Shape shifters. Jistgħu wkoll itiru. Għalhekk kull jum inti jekk għandek naqra biża' Alla. Kull jum iksib bid-dem ta' Kristu id-dar tiegħek. Ħanejt xi ħaġa dawk li intom f'ribelljoni m'għandkomx attra protezzjoni. James Koala jitkellem u morru semgħu il-video tiegħu ħadd italmu qabel ma jkun tarwis. James Koala jitkellem kif dan li kien l-ola saħħar fl-Afrika, inkluż għex f'Malta, u anka trenja xi politikanti f'Malta. Min jaf li ma vot ħajjieħdu. Jgħid li meta kien hemm Knisja kienet itir fl-ispirtu, ġawet jagħmlu dak li jgħidulu nsejt jgħidulu jivvjaġġaw minn posta l-ieħor. Astral projection. Dan huma this is high diabolical power. Ma moħħkom hawn. L-inqas wieħed fis-salt għandu iktar power minnhom kollha. Għal kien għaddej minn fuq knisja, u dil-knisja kienet knisja ta' talb. U kien hemm Kristjana li meta bdiet titlob da kif għadda waqa. U ma jafx għaliex xwaqqa waqgħet. U spiċċa ġimnezza mill-qawwa diabolika li l-Afrika kollha kienet tibża minnu. Min Kristjana ta' Kristu vera. Li taf l-awtorità tagħha u l-ordni tal-Alla. U dar raġel jgħid u morru simgħu l-videos biex ma tmurx taħseb għax jaqbillek tgħidha inti. U żgur li jaqbilli u iktar tal-lilek. Għal knejjes li mhumiex qegħdin f'ordni huma festa għall-għadu. Knejjes li m'għandhomx apostolic covering huma parti għall-għadu. Because Satan recognizes government, not gifting. Min ma jridx jaqbel miegħi? No problem. Kompli fattarint waħda. Naġoli inwissi.
Mela dawn l-affarijiet qed jiżdiedu għal raġuni li l-ħmiġ, id-dnub, il-ġustifikazzjoni tal-perverżjoni, il-ġustifikazzjoni dak li huwa ħażin ngħidulu tajjeb huwa okej. Qed jiżdied. Allura, bħalma jekk iktar ma tħalli ħmiġ fuq il-bank, iktar ħajġu dubbien u nemus u kokroċ l-għada, jekk titteqret u teqret mill-kokroċ u d-dubbin, mekxu li tħalli nadif. Ix-xjaten ma jiġux għas-siġġu, ix-xjaten jiġu fejn hemm id-diżobbedjenza lejn ordni divina talla. Għalhekk inti ma jaqbillekx tgħix poġġut, ma jaqbillekx tattakka lil kull l-oħtok, ma jaqbillekx tgħix nuqqas ta' maħfra, ma jaqbillekx tiggossipja, ma jaqbillekx għax dawn huma kollha bibien biex inti tagħti aċċess il-għadu f'ħajtek. Issa, minn fejn huma ġejjin dawn l-affarijiet? Number one, dawn huma l-interess għaliex dan li qed ngħid illejla huwa kontroversjali, però huwa bibliku. Kontroversjali għaliex ħafna min nies ma jmissuhx dal suġġett. U qed immissu llum l-Erbgħa għax il-weekend li għandna li ġej l-konferenza tal-evanġeliżmu li nispera tiġu kollha kemm intkom ħadd tiġu armati bil-qawwa talla għal dak li ġej. Daw l-entitajiet moħħhom hawn jokkupaw sew it-terrestrial realm and sew the celestial realm. Qed tifhmu din? Daw l-entitajiet li huma entitajiet diaboliċi għax huma nofshom terrestriali, nofshom celestiali. Celestial and terrestrial. Jiġifieri, this is weird. I'm saying something very weird. Spiritual entities that can materialize. Spiritual entities that can materialize. Tgħid li fil-Bibja ma hemm xi passaġġi xuruna hekk. Number one, għandek, apparti Ġenesi kapitlu 6, fejn inti għandek daw l-anġli li b'xi mod immaterjalizzaw, irrejpjaw in-nisa u minnhom ħarġu kreaturi ippastardjati u ma cross breed. U baqgħu fid-dinja, daw ma ġewx mitfuha fil-infern, daw qegħdin jirawmu mad-dinja. Xi ħaġa interessanti, meta ġieli raw anka qabdu fuq kameras, xi ħaġa interessanti, din interessanti. Meta ġieli raw spiriti fuq il-kameras, jiena nemmina, se inti tekki tista' ma temmenix, għax di mhix dottrina, di ġast tinforza dak li diġà nemmen. Ftit ilu kien hemm xi ħadd għaddej fit-triq u qabditu CCTV cameras. U ġie attakkat dal-bniedem, ġie xi ħadd qabeż fuq u attakkah. U ħareġ spiritu minn ġo fih. U beda jattakka lil min attakkah. Imma jekk il-bniedem kien daqshekk, l-ispirtu kien ittriplu. U der fuq il-kamera. Fuq il-kamera. Issa tgħid li daw kollha reżid. Ħamex rasek. Dik tista' temmina l-reżid, il-kelma ma tistax tgħid l-reżid. Għalkemm once again, tikkonferma għaliex il-crossbreeds, il-fallen angels, kienu entitajiet li minnhom ħarġu dawk jgħidulhom in-nefilim, sewwa l-lum il-ġurnata huma id-demonji, jienu mijiet u mhux għalif tal-Kristjani jagħmlu anke teologi jagħmlu l-istess, li huma d-demonji llum imnixsa. Għaliex kun taf importanti. Għaw min jaħseb li d-demonji huma anġeli, fallen angels. They're not. Ħanejlek għaliex, waħda ħantik raġuni waħda. Għaliex l-anġli qatt ma jfittxu l-ġisem, x'qatt ma kellhom ġisem. Ittifhmu?
id-demonju għal jfittex ġisem, għax kienu jgħixu f'ġisem. Angels don't look for a body to possess. Only demonic spirits look for a body to possess. And they love violence, jħobbu l-violenza, jħobbu l-perverzjoni, għax minn hemm ġew kreati. Mbagħad nagħmlu liġi. U jattakkaw il-River of Love, jattakkaw il-pastor, u jbidlu l-leġijiet biex nakkomodaw il-perverzjoni li jaġġa minn l-infern tad-demoni. Jekk għaddi kif il-bislek għarfeslek xi kallu, mu tkellem mal-mulej. Silent night, holy night, all is calm. Il-Erbgħa ikun kbir. U jiġi f'ħafna forom. Daw il-Nefelim kellhom madwar 120 sena biex jipproduċu. Huwa l-istess żmien ta' Noa. Il-Bibja tgħidlek wara li Alla qered id-dinja, in-Nefelim baqgħu. Interessanti. Konta tafu għaddi fi Kiteb ta' Ġenesi kapitlu 6? Meta Alla qered id-dinja, in-Nefelim kienu għadhom baqgħu. Issa, storja twila. Alla kellu jażel ġenealoġija, lineage, dik kien righteous. Għaliex kellu jaqret id-dinja, Alla? Għax kollha kienu mbabsa minn daw l-ispirti mniġsa. U kellu jżomm lineage b'dem pur. Għaliex taħseb Kristu ġi minn ċertu lineage? Alla huwa wise architect. Għal minnum wilet minn ġdid, inti ġejt mifdi bid-dem ta' Kristu. Jekk inti timxi verament ma' Kristu, l-għadu jibża minnek. Għax jara dak li hemm fik. U għalhekk importanti inti timxi fl-awtorità ta' min int fi Kristu. Ma tagħmel kompromessi ma l-ebda tip ta' perverżjoni, ribellioni, gideb, gossip, slender, xej, ma ta' minn lebda, xej. U l-min irid ikompli jagħmlu, ħallih jagħmlu, għax m'hemm lebda żerrija li bniedem Iżrael qatt ma ġabet lura sħsar. Amen? Fi żmien konfużjoni. Taħseb li hawn konfużjoni fid-dinja bħalissa? Konfużjoni, tawwiġ ta' verità, korruzzjoni kullimkien. Kullimkien. Biża' Alla ftit li ġej. Ħanurikom Luqa, anzi morru. Intom tafu li Kristu Ġesu huwa he's a celestial being. Tifhmuni xi tfisser? Huwa being, kif tgħidha being bl-Ingliż, bil-Malti. Essere celestiali divin li ħa ġisem terrestriali, naturali. Sallum ġisem Kristu, jista' jimmanifesta fil-spirtu u fil-natural. Meta Ġesu qam il-mewt, għadda mill-bibien, mexa fuq l-ilma anke qabel. Ġismu seta'
jisparixxi qudiemhom. Però naħseb jien li fl-ewwel Korintin kapitlu 15 jitkellem li hemm iġsma, there are bodies, heavenly, there are celestial bodies, and there are earthly bodies. Kontu tafu li għadi? Se naraw l-ewwel Korintin kapitlu 15. Jista' jkun li mhux ħaniċċessa li hemm beings oħrajn imma corrupted li għandhom din l-abilità. Ħanilkom ħaġa, ħanifrikjakom, toqgħodux tibżaw, right? Tibżawx. Jekk tibża xejn ma ħajġrilek fi Ġesu Kristu. Qed niddikjara fuq bl-awtorità fi Kristu Apostolika. Xejn ma ħajġrilek ma jistax imissek. Imma ħanilek ħaġa. Number one, tiftakar li id-demonju Luqa kapitlu 10 vers 17-27. Ġesu jgħidlek jiena tajtkom qawwa awtorità dominju biex tirfsu fuq is-srib u l-iskorpjuni u fuq l-qawwa kollha tal-għadu. Inkluż dak li ma tafux bihom, xorta għandkom il-qawwa fuq. U l-għadu ma jistax imisskom ma jagħmlilkom l-ebda ħsara. Ma jistax imissek. Jista' jittantak, jista' jpoġġilek biża' fik. Imma għalhekk inti tittarma ruħek fi Kristu. Tkun taf min inti fi Kristu, l-wir tiegħek fi Kristu, l-qawwa tiegħek fi Kristu, x'awtorità għandek fi Kristu Ġesu. Li timxi ma' Kristu jekk tiżbalja u tuħu xi gambetta umma l-ewwel biex tagħmel xi xarrem. Fejn tista' tindem maqbad u indem mal-ewwel. Fejn għandek tirranġa. Mhux xi ħadd jibgħatalik biex intom titkellmu u tirranġaw u tibblokkjaħ u jew tinjorah. Ara jaċċettajlek l-offerta Alla. Għax ir-rebellioni tiżdied. Kristu jgħidlek li ir-rebellioni fl-aħħar żmien tiżdied, ma mhux fid-dinja biss fil-Knisja wkoll. Rebellioni is witchcraft. Huwa l-ikel, il-Bibja tgħidlek huwa l-ikel tal-Leviathan. Konti tafu huwa l-ikel? Ir-rebellioni huwa l-ikel tal-Leviathan. Il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Ġobb li jittimawh il-Leviathan l-uliet ir-rebellioni, l-uliet il-gburija. The sons of pride. Semma nagħmel marċ tal-pride. Però m'hemm bżonn ikun dawk ta' ħafna kolori, jista' wkoll jissejjaħ Kristjan. With a smile and a hug. Morru fit-tieni Korintin 11. Tieni Korintin kapitlu 11. Halleluja. Vers 14. Mhux għaġeb għax Satana stess jitbiddel metamorfis, jitbiddel. Fanġu da' dawl. ħafna naħduha for granted. Mhux jitbiddel fanġu da' l-lamta. Fanġu da' dawl. Mela dan il-persuna partikolari li l-lum u s-sejtu għetlu l-fatt li titkellem miegħek qed tirrabja d-demonju intilhom. Il-fatt li qed titkellem miegħek illum inti qed tirrabja d-demonju, ħadd tirrabjah. X'int m'intix protett. Għax qed nikxiflu l-għawaru. Tibżaw xaħwa. Il-Bibja tfġejlek ġej biża kbir fuq id-dinja u ħafna bil-biża imutu tifqilhom qalbhom. Apparti li qed ngħixu fi żminijiet f'dan kollu, ma dan kollu qed ngħixu, Pawlu jgħid l-aħħar żmien tad-dinja jkunu tant dibsin, issa Pawlu kellu żmien jibes. Pawlu għadda minn persekuzzjoni kera u biża. Jgħidlek mhux xejn ma dak li għadu ġej. U jekk tiġi r-rapture u inti tibqgħu titrot miljun
salib kull sekonda. Mhux għaġeb għax Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dar. Mela Satana għandu il-qawwa u l-awtorità sal-lum biex jidher hello, sweet, loving. Jgħidlek affarijiet sew, dal-raġel dal-proxmu llum li għadu mhux Kristjan ma fisem Kristu il-mulej jmislu qalbu u jżidlu u jiżuru bl-imħabba tiegħu. Sewwa, u forsi qed jara dal-messaġġ issa stess, u probabbli qed jara. Dulej Ġesu. Ix-xitan jekk int m'għandekx il-Kristu, m'għandux interessi biżżek. Għandu interess jużak bħala punto ta' aċċess, an access point. Għaliex taħseb Alla jgħidilna itolbu għall-mexxejja ta' pajjiżkom? Because they're great access points for Satan's world agenda. And you're going to vote for them. Aħseb wara meta jgħidulek ma rridx nitlob. Kemm hawn minnu blaħ. Taf x'qed tagħmel inti qed tagħmel hekk? Qed tarmi ruħek u qed tpoġġi ruħek fuq platt għal Satana biex jibillek. Kieku tkun taf attra minn dak li nafien, tlaqqas tieqaf titlob. Infatti jien constantly nitlob in tongues. Pray a lot in tongues. Tolbu ħafna fl-Ispirtu. Imxi ma' Kristu. Kun fjamma nar ta' Kristu. Għax jiena u inti hawnhekk aħna qegħdin biex nkunu d-dawl tad-dinja. Dawl tfisser nar, mhux xi bozza. Amen. Morru Luqa kapitlu 21. All right, aħwar, you okay? Fil-ktib ta' Daniel, jekk messers bal-bej kapitlu 19, Daniel jara viżjonijiet. Infatti meta tara daw il-viżjonijiet ta' Daniel u Ġwanni u Ezekiel. Infatti madwar id-dinja, għax niftakar f'Ezekiel, qed jidhru ħafna ħansejħilhom hekk għax m'hemmx kelma aħjar nista' naħseb rasa vetturi spazjali sewwa ta' shapes differenti, għamla differenti, jiġru speed tal-bliħ iktar mill-iktar ajruplan tal-gwerra avvanzat tal-Amerika. Faster than the speed of light, iktar fast mill-speed tax-xemx. Jisparixxew f'ħakkatajn. Minn fejn huma daw l-entitajiet. Għaw min jaħseb li ġejjin minn pjaneta oħra. U għaw min jaħseb jiena ta' dan it-twemmin li huma parti minn din id-dinja diġà. Imma minn realm sfera oħra. Ftakar Alla għadda pil-Luċifru fuq din id-dinja, mhux fuq Mars. Jew fuq Mercury, fuq din id-dinja. Jekk hemm issa li kieku jinskab ħaj oħra fuq id-dinjiet l-oħra. Ma tagħmel li ebda differenza. Xejn. Però bħalma ħafna jemmnu, xjentisti inkluż li huma mhux Kristjani ġifieri, li dawn l-entitajiet huma parti minn din id-dinja, minn din ir-realtà imma realm differenti. Sfera differenti. Jekk demonju jista' jagħmel sess ma' mara, kontu tafu? Anke ma' raġel, by the way. Da kif spiritu jista' jagħmel sess? Kif spiritu tħoss l-organu sesswali tiegħu? I know this is some heavy duty stuff tonight. Kapix? Mhux wieħed turrum. Min sinjal li hemm affarijiet li sissa għadna mhux qed nifhmu, imma hemm qegħdin.
Ma jfissirx għax ma nifhimhomx. Però jiena m'hemm bżonn inkun naf kollox, importanti naf ir-retarajiet. L-importanti li nkun on the right side of light. M'hemm bżonn inkun naf id-dimoni kollha, il-livelli kollha tad-dimoni kollha. M'hemm bżonn ikun naf l-entitajiet u realms differenti kollha. L-importanti li naf li dak li huwa fuq kollox fuq kulħadd. U li qed fuq is-sajt tiegħu. Ġesu Kristu ta' Nażaret. Halleluja, amen. Glorja lil Mulej. Luqa 21. Isimgħu. Ġesu qed jitkellem fuq l-aħħar ta' żminijiet. Issa din għaliex hija importanti. Għaliex, by the way, din hija news ta' mhux xi magażin tal-Mickey Mouse. Taf li l-news l-Amerika, l-Gvern Amerikan, ħareġ news li ġew sparixxew xjentisti, grupp ta' xjentisti kbar. Smajtu għabija di? Li sparixxew taf li hawn nies qed jiġi sparixxu? Issa, hemm il-human trafficking. Dak in-natural, avolja hija xi ħaġa diabolika. Imma hemm nies li qed jisparixxu ma fejn qed imorru. Stama wirdu daw l-affarijiet. Jisa qed naraw xi film tal-Avengers. Però ħanejdlek, Hollywood is always a step ahead. Et tkun qed jipprepara d-dinja mingħajr ma ħafna tinderealizzaw. Is-superheroes huma vera super, imma dawk li aħna ngħidulhom superheroes, jekk inti tistudja daqsxejn l-istorja m'hemm bżonn tkun tagħmel ħafna affarijiet, l-allat tal-Hindus huma n-Nefilim. L-allat tal-Gregi huma n-Nefilim. Il-ġganti li huma kienu jgħidulhom l-allat li niżlu fostna. Interessanti, il-Bibja wkoll isejħilhom allat. Small G gods. Ħanilkom, din interessanti, ma nafx ħaġa ħsibtuha. Li kieku Alla kien waħdu. Għaliex jgħidulhom tadurawx xallat oħrajn? Sinjali kien hemm oħrajn vera. Qed inħawdilkom il-wires kollha llejla? Alla kreatur tal-univers wieħed hemm. Imma hemm alla oħra, demigods. Issa, ħan rifeskallu ħjor ta' ċattieħu. Llejla qed nagħmel pedicure. Jekk inti timxi ma' Kristu, vera ta' Kristu, l-Iskrittura tgħidlek inti ukoll Alla. Għaliex inti kreatura divina fi Kristu Ġesu. M'intix Alla l-kreatur, ta'? M'intix il-feddej tad-dinja. U m'intix etern. Etern, orrajt, issa, once li kreġa kreata da pal-dejja. Imma għandna natura divina fi Kristu. U għalhekk inti tista' teżerċita l-awtorità u l-qawwa. Amen? U l-passaġġi jinsabu Ġwanni 10, l-ewwel u t-tieni Pietru, għandek fis-Salmi. Però jekk ma tixxemmina, temmini xanqas. I don't mind. U ma tfixkilni għastu li ta' Manchè. Xek aħna mammula fi ġbija talla, l-lum mifdija bid-dem ta' Kristu biex nerġgħu niġu restaurati għal ġbija oriġinali Alla kellu intenzjonat fil-bidu, m'għandix problema. Amen? Għax aħna kreati fuq l-ġbija Alla. Meta daħal id-nub ġejna corrupted, immissa ġejna restaurati. Amen? Grazzi mulej. Anyway, imma dawk li jgħidulhom the Greek gods or the Greek heroes or heroes of old, dawk huma in-Nefilim li kienu b'saħħithom. U fl-istejjer ukoll tal-Vant, speċjalment stejjer tal-Indus, jekk inti tinnota ħafna minn dawn l-allat, letteralment ħares lejhom huma tal-biża'. Ishom jidru ruxma ta' xjati. Nofshom imħaltin, nofshom annimal u nofshom bniedem. Mela Alla krea nofs annimal u nofs bniedem.
Però meta ġab il-ġudizzju, x'għamlu l-anġli? Idħaltu mal-bniedem. Idħaltu mal-kreazzjoni. Jiena nemmen li mhux bin-nisa biss irrejpjaw, inkluż l-annimali. Min fejn taħseb li ġie l-annimaliżmu? Liema idea minn du għandu moħħu f'siktu u jrid u jaħseb li tmur jagħmel ma' baqara jew ma' żiemel. Bestjalità. Min fejn taħseb li ġew dawn l-idejat? Naw ġew minn realm dinja tan diabolika li Alla qal fl-iskrittura dejlek li ħajt faħħom fl-abbissi tal-infern fin-nar tal-infern baqal tal-bil-kubrit u bin-nar. Dak il-futur tagħhom ta' u qed jagħmlu minn kollox biex jippruvaw jieħdu kemm jista' jkun Kristjani mhux biss id-dinja magħhom. Għax daw id-dnub oriġinali tagħhom huwa r-rebellioni. Kemm hemm xi tajt? Mhux storja tas-soltu di, hux vera. Amen? Ma xi ħadd irid jitkellem fuqha. Nagħtu glorja lil mulej, mhux lili. Jiena kull ma jiena ħmara. Alleluja. Amen. Issa f'Luqa kapitlu 21 vers 25, ħabda binem. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. U l-ġnus fuq l-ard qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. Inti tafu li qed jistemgħu ruxma ta' ħsejjes madwar id-dinja bħalissa? Arji u għawel? Trombi? Ma jafux minn fejn ġejjin? In-nies ruħhom, qalbet lil-page. Minn fejk bejtin? 25. Ma, 20. In-nies ruħhom ħirġa bil-biża billi jobsru xi jkun ġej fuq id-dinja. Sissa d-dinja għadha m'għandix minn dan. Imma ġejjin. U probabbli ħanaraw fi żmien li ġej. Għax il-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Il-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem. Isimgħuna, għalhekk hija the great deception, il-ingann il-kbir, għaliex iridu jingannaw ruxma ta' nies qabel ma jiġi Ġesu Kristu. Issa, jekk ikun hemm xi entitajiet u jibdew joħorġu fl-news iktar beraħ li qed jittieħdu tfaq nies jew jixi tieħdu ruxma ta' nies. Għada x'ħajjgħidu l-news? L-aljeni ħadwhom. Eżatt. U mbagħad ir-rapture tiġi normalizzata u aċċettata bħala normali. Qed tifhmu x'mass deception għaw u ġej. Ma tkunx xi ħaġa straordinarja, mhux teġa qiegħda ssir. Mhux tiġa ħafna ġew ittieħda, dawk ħaduhom l-aljeni. Tifmuħwa? Mela, ħanaqralkom xi ħaġa oħra. Għal dawk li intom Iwa, le, fatti fid-dinja daw la fed mintom xħat isimgħu la fuq is-Super One, la fuq in-net, u laqas fuq TVM. Issa forsi jabli ġaħat jgħid xi ħaġa fuq il-messaġġ ngħid lejla, ħallu jom jgħidu. Ħudu opportunità u għatum il-Vangelu. Halleluja. Ma dawk li jmorru jfittxu l-ispirti u minn għal-jom li għattit jikkontattjaw xi spirtu ħapi, in-nanna u t-sija u Napoleon ġi kellimna sewwa u tkellimna ma' Hitler. Min miet minn għal-Kristu kollha qed iduru fuq il-gradilja tal-infern bħalissa. Dawk huma spirti mniġsa familjari u jekk inti m'għandekx Kristu ħajingannawk għax m'għandhom l-ebda interess jipprovaw ibeżżawk, l-interess tagħhom u jużawk bħala aġent tal-qerq tagħhom. By the way, intu kol għandek spiritu, jismu spiritu għaddejs. L-Spiritu Santu.
daw il-ġbijat u daw l-entitajiet hemm min jgħidulhom grace. Hemm min għandhom jidru ishom srib jew reptilians jgħidulhom. Meta inti għandek spirti isimgħuha Kattolċi Maltin. Għaliex il-Kattolċi Maltin ma jafux li ġew ingannati għal ħafna snin. U t-tortakom, x'ma qrajtux il-Bibja u ma mentowiex. Għaxina, meta bdejt naqra l-Bibja, ma stax naħrab mill-verità, jew ħanemmen x'hemm miktub, jew ħanemmen il-ħmerijiet għall-reliġjon. Kien hemm ċertu verità li żammejta x'kien fil-Bibja, ma dak li ma kienx fil-Bibja jmur kontra l-Bibja narmih. Fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 7 u kapitlu 44 jitkellem fuq entità diabolika tissejjaħ ir-Reġina tas-Sema. U Alla kien qal lil-Lut li talaqhom għal bdew jadurawha. Ħanejdkom ħaġa. Waħda mill-fatturi li tkunu tafu jekk hux entità ġejja minn Alla jew mid-dlamiet meta l-entità tattira l-attenzjoni lejha jew tattira l-attenzjoni lil Kristu. Issa, jien illum bil-grazzja tal-Alla għax għamilt investiment li naf il-Bibja biżżejjed naf jekk tidilli xi entità jekk hux ta' mara raġel jew xi anġlu whatever, xorta narblu għax inti bħalma qrajna Satana jista' jidher bħala anġlu tad-dawl. Jiġifieri jekk jidillek xi anġlu u jimmanifesta u jimmetamorfisizza sewwa, inti tista' tkun taf jekk hux ġej minn Alla għax supposta fil-kelma l-arbil. U taf jekk hux ħajati glorja lil Ġesu. Jekk jgħidlek ibni l-istatwa fost ir-raħal fejn jarani kulħadd, mur jgħidilhom jikkonsagraw qalbhom lejja. Dak il-ħin stess, jekk inti ta' Kristu vera, tieħu awtorità iċċanfar u tkeċċija minn hemm f'isem Ġesu Kristu. U jinbidel quddiemek demonju. Li ġrat? Diġà ġrat. Taf li ġraw dal-affarijiet? Li jiena nara interessanti għal min kapaċi jaħseb, għal min irid jaħseb, għax ma jridx. U ħallini jiena hekk naf, sewwa, ibqek, inti ma jisħoqlokx il-verità, għax ma tħobbx il-verità. Għax inti la tħobb il-gideb m'intix denju għall-verità. Il-verità biss hija huwa dawk denji, dawk li jobodu l-gideb, dawk huma denji għall-verità. Imma jekk inti ikollok xi esperjenza bil-qawwa ta' Ġesu Kristu tista' tikxifha. U ġrat, u seta, u diġà sekked ma bosta. Amen? Għalhekk ippreparaw ruħkom, dawn l-entitajiet jiġru jistgħu jittraveljaw, jivvjaġġaw bej relm u ieħor. Halleluja. Infatti, anka ċertu, jekk intom ma nafx jekk għattux rajtu jew studjajtu fuq kif jidru ċertu entitajiet diaboliċi, jidru verament sfigurati. Però jekk inti kena naraw entità celestiali sabiħa talla, xorta minnhom imma ma jidrux sfigurati. Per eżempju, fil-ktib ta' Eżekjel, hemm min jaħseb li ir-roti li ra jduru Eżekjel ġilis ma jdubjom ir-roti li ra dan Eżekjel, roti ġoroti jduru, sewwa, u bħafna jnej madwarhom, dawn huma issa jista' jkun entità anġelika li tista' temmen hekk trid. U jista' jkun li dik hija tip ta' diskrizzjoni li se tgħidha dak iż-żmien, mhux ħajdilha UFO, għax number one il-kelma UFO ma kienx jeżisti.
Sewwa? Allura hemm simboli fil-Bibja li jindikawlna li kien hemm attivitajiet bħal daw. Alleluja. Thank you, Jesus. Anka anġli fil-Bibja titkellem kif anġli jistgħu jidhru bħala umani. Kontu tafu? Fl-ewwel nsejt fejn il-passaġġ għandek Ġenesi kapitlu 8-17 meta deru lil Abram. Għandek Hebrews kapitlu 13 vers 2 fejn jgħidlek xi wħud bl-Ingliż entertained angels, jiġifieri unawares bl-Ingliż tgħidlek. Sewwa għandek fil-ktub ta' Judges li mħalfin kapitlu 13 fejn il-mara Manoa u l-mara tiegħu intaqgħu ma' dak li jgħidu raġel imma entità divina. Ġenesi kapitlu 32 għandek fejn Ġakob iġġiela tiegħu tqabad ma' raġel entità divina li ħa ġisem. Kif jista' jkun bniedem jiġġieled jitqabad ma' spiritu? Sinjali ħa ġisem? Sewwa? Għandek oħrajn, Melkisedek jista' jkun li kien vera raġel reali, ġas m'għandniex il-ġenealoġija tiegħu. Imma hemm ukoll il-parallel spiritwali tiegħu. Għandek f'Eżekjel kapitlu 1 fejn jitkellem fuq viżjoni ta' entitajiet u strutturi u movimenti u forum anka jidhru mekkaniċi bid-dettal tagħhom. Tifhmu aħwa? Għaliex qed ngħidilkom da kollu? Għaliex jekk huwa vera dak li ħareġ fuq l-Amerika huwa bħalissa hemm ħafna news fuqhom. Inti u jiena rridu nkunu preparati. Jekk jiena u inti qegħdin fil-ġenerazzjoni li ħanaraw il-ħatfa tal-Knisja. Ħantik parira militari. Tinqalax minn fejn Alla poġġik. Imxi fl-imħabba u fil-verità, iżżomm x'nuqqas ta' maħfra f'qalbek, tagħtix bibien miftuħa għad-dnub u sir għaf l-awtorità u l-identità tiegħek li għandek fi Kristu Ġesu. U kun fidil f'affarijiet li huma bażiċi fi Kristu. Taqra l-Bibja, titlob, tfaħħar imulej, sewwa attendenza fix-xirka għaliex dil-ġimgħa xi ħadd saqsieni u infatti reġan għala s-suġġett ilu fejn rigward il-profeti. Il-profeti fit-Testament ġdid u anke fit-Testament il-qadim, miktar uktar fit-Testament ġdid. Il-profeti ma joperawx waħedhom, joperaw f'kuntest ta' Knisja, f'kuntest ta' covering apostoliku. U dil-ġimgħa stessa nikun smajt il-Tobi għarajomi, mhux il-Tomi issa, it-Tawmi ta' Tobi. U Tobi Tawmi. Smajtu dak il-video għandukum battulkom. Fej għall-unika żewġ profeti fit-Testament qadim li kienu jaħdmu għal-rashom ma kompletawx, they did not complete the plan of God for their life. Ġifieri ma wettqux sħiħ il-pjan tal-ħajjithom. Għax pjanka fit-Testament qadim il-profeti kienu jkunu parti minn school. Mux before school, għax kien imorru skola, għax inti skol tista' tpol fisse. Ma nemmen li kien hemm skola tal-profeti. Ġifieri dejjem kien hemm Alla dejjem kellu l-poplu tiegħu. Ma sax taħdem, hawn Kristjani joperaw għal rashom. U ħanejlek jekk inti kapaċi tisma' dak li qed tara dal-video. Alla qed jarak li qed tara dal-video, allura taf il-verità sa. Jekk int Kristjan u topera għal rasek, you're already out of line. Mem lebda Kristjani jaħdem ar-rasu fil-Bibja. U jista' jkun qed topera għal rasek bl-intenzjoni tajba tiegħek kemm taħseb li hija tajba, xorta tisseħħ rebellioni, speċjalment wara l-arfin kollu li għandek. Jiena ma nifhimx di. Kif tista' jkollok arfin tal-Iskrittura u inti u topera għal rasek u dejtina Kristjan xorta? Ma jeżistix għal dik. Fil-Bibja ma jeżistix. Qed tifhmu? Allura, isimgħuni. Meta l-Iskrittura tgħidlek ħafna jitbedu bl-Ingliż tgħidlek fall away. Mhux just walk away, fall
away. Waqgħu mill-fidi. Mhux just walked away, waqgħu mill-fidi. L-Iskrittura tuża l-istess kliem għal Satana. He fell. Do you know why he fell? We end with what we started. Rebellion. Tħabbex rasek, min għandu widnej biex jisma', min ma jrix jisma' ħaj ġustifika dak kullu ħajkompli jagħmel jew tagħmel jew jagħmlu. Ħallu jagħmlu li jridu. Għax dejjem ġraw dawn l-affarijiet u ħajkomplu jiġru. Però ħajkomplu jiżniedu. ħajkomplu jiżniedu. Jina inti xi tagħmel? Jiena fejn jien mal-mulej? Fejn jiena fil-mixja tiegħi ma' Kristu? Kemm qed inkun obbedjenti u fidil mal-mulej? F'affarijiet bażiċi ta' mhux qed jitolbok xi ħaġa ta' barra minn hawn. Li nimxi fil-mħabba, fil-maħfra, fil-rikonċiljazzjoni, fil-fidi, fix-xirka, u nkun fidil f'kull erja f'ħajti u mhux noqgħod nażel x'irid nkun fidil fih u le. Għaliex? Għaliex il-moment li jiena nagħti spazju għad-dnub u naċċettaħ u nittolleraħ, jiena qed nitbiegħed minn mulej, dejjem, nitbiegħed mill-verità. U jien ma jaqbillix għar-ruħ, jien nitbiegħed mill-verità. Ma jaqbillix nitbiegħed mill-verità. Għar-ruħ ma jaqbillix. Qed tifhmuni aħwa? Ħadd ma jaqbillu infatti, jekk inti tibqa' f'sensik. Imma l-Iskrittura titkellem fuq xi nies li ġew imqarqa, sfortunatament li min għalihom li qed jagħmlu sewwa u laqqas jafu li qed jagħmlu rida tad-demonju. Tieni Timotej, kapitlu 2, vers 24 sa 26. Għalhekk titlob għall-aħwa, titlob għall-ħuk u għall-oħta, titlob għalihom fejn tista' tgħidilhom, issa mbagħad. Qed tifhmu? Isma' jekk mhux kapaċi jikkonvinċi ċertu nies Alla nnifsu mhux ħadd ikkonvinċihom inti, no? Ġifieri tħabbix rasek, don't worry. Imma it's amazing. Bħalma kont tkellimna xi wħud dal-aħħar u tkellimt mal-mara dal-bieraħ stess li it's amazing meta l-bniedem jama amazing jispiċċa jemmen il-gideb tiegħu stess u jiġġustifika l-ħażin tiegħu stess. Tkun xekk konxjament. Sekk inti tgħid li jiena m'iniex nisafejna fina sewwa jekk praise God, u hekk għandu jkun, ba' sewwa. Sewwa? Ba' sewwa. U tista' tkun sewwa, mela ma tistax tkun sewwa, mhumiex ħaġa ta' dawn mhumiex affarijiet mhumiex misteri, Alla irrevelahom lna dawn l-affarijiet, dawn mhumiex misteri. Amen hawa? Allura make sure li int għandek relazzjoni ma' Kristu. Ipprepara ruħek u warma lilek innifsek ħalli jiġri x'jiġri inti dejjem lest. Jekk ir-rapture vera ħasseħ dar waqt, praise God, inti tkun lest biex inħataf. Tibqaxaw. Xorta tista' salvatek hawnhekk imma ħadaddi minn martirju, ħadaddi minn l-infern hell on earth literally. Imma xorta tista' salva. Ma wis probabbli tara rasek qed huwa bisir. Imma tista' salva. Imma tkun ħafna diffiċli. Immaġina ma sax tiekol, ma sax tivvjaġġa. Are you okay, boys and girls? Jesus Christ is Lord. Ejjan, bil-fa. Halleluja. ħattu pjaġi? Għaw xaħat għet jibza? Għaw xaħat tħodx xi biza? Tox xos biza ta' m'għandekx għalfejn minn tibza. M'għandekx għalfejn minn xiex tibza. Halleluja, aħna armati bil-qawwa tal-Alla. Armati bil-armatura tal-Alla. Armati bi-Kristu Ġesu. Bid-dem ta' Kristu. Ħadd pjaċir nisma' dak li kien xi darba ex-satanist kbiri. Qal l-ogħla awtorità fir-realm spiritwali huwa d-dem ta' Kristu. Għandna ċertu Kristjani li għax jisemmi d-dem ta' Kristu. Ma kien? Intu rajt. Għasħan ngħidlek ta' kompli jemmen il-ħmerijiet. Kompli jemmen. I'm sorry. I don't have to convince you with nothing.
Xi kultant. Le, I don't want to explain. Jek tħobb il-verità murriba. Mela noqgħod nargumenta miegħek jekk għandek tuża d-dem ta' Kristi jew le, intu rajdi. Le, tużax id-dem ta' Kristu. Sewa tagħmel, bravu. Congratulations. Tidnejlek għaliex jitkellmu hekk ċertu aħwa. Well meaning ta' manjoranti. Tidnejlek għaliex għax ma jafux kif jopera l-okkult. Għax ma jafux kif jopera l-okkult. Għax l-okkult mur idħol fl-okkult. Idħol fil-Ministeru tal-Deliverance. Ħatara jekk ma jkollokx tuża l-qawwa tad-dem ta' Kristu. It's okay, no problem. I love you too. Kabix aħna. Jena ċegal dan nibda ngħid imma aħna jew ma ċe. Aħna l-Kristjani suppost nafu l-kelma. Aħna poplu suppost mimlija bil-qawwa Alla. Amen. Halleluja, kulħadd jitlob miegħi. Ejdi talba wara minn qalbek. Number 1, arbel qalbek. Arbel qalbek. Hemm xi ħaġa f'qalbek. Number 1 qed iżomm f'qalbek kontra xi ħadd. Għandek xi nuqqas ta' maghfra jekk xi ħadd, aħfer, għalġiet tiegħek aħfer. Halleluja. M'hemm bżonn, that's it, let go. God bless them, bless him, bless her, bless them, don't worry about it. Fil-ħajja dejjem ħajkollok il xi ħadd minn din taħfer bħal wis problema kollhom jaħfru lilek. Halleluja. Grazzi mulej. M'għandekx għalfejn, tħabbar rasek xejn. Ejdi talba wara minn qalbek, int fejn int. Missi għaddix. Grazzi tal-kelma tiegħek. Jingrat mulej għaliex inti ma ħallejtnix nieqes mill-informazzjoni, mill-revelazzjoni. Nitolbok Ġesu. Inti l-mulej tiegħi u s-sitt tiegħi u s-salvatur tiegħi. Kompli jaħdem fija. Mexxini fit-triq tas-sewwa fil-verità sħiħa. Fil-verità kompluta. Ġesu. Inti r-re tar-rejiet, inti li għandek dak l-isem li huwa fuq kull isem. U dak l-isem inti tajtu lill-Knisja tiegħek. Mulej qarbilli qalbi. Urini fejn jiena fl-iżbal. U numilja ruħi qudiemek mulej. Min qalbi naħfer, il-kull min weġġani, abbandonani, riġettani, tradini. Mulej Ġesu, it's okay. Għax l-istess samlu lilek mulej, u inti ħfirtilhom bħal ma ħfirt lili. Għalhekk naħfer biex l-għadu ma jkollu l-ebda sejfija. F'isem Ġesu Kristu. Mulej għammidni bil-Ispirtu Qaddis tiegħek, bil-qawwa tiegħek, għammidni bil-qawwa tiegħek. U għamel minni dak li trid int. Illum jiena nirrinunċja u niċħad kull spiritu ta' gideb, kull spiritu ta' biża', kull spiritu ta' konfużjoni, kull spiritu ta' perverżjoni niċħdu minn fuq ħajti u moħħi u ħsibijieti. Kull spiritu ta' ribellioni, kull spiritu ta' Mulej Ġesu, inti markajtni bil-Ispiritu Santu. Għatini l-kuraġġ biex nimxi dejjem fis-sewwa u ma niġġustifika l-ebda tip ta' ħażen li nagħmel jien x'jagħmel ħadd ieħor jaraw huma. Imma jien mulej għatini l-grazzja li qalbi tibqa' pura quddiemek u tibqa' safja. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek Ġesu. Grazzi mulej li inti tajtni qawwa awtorità fl-isem glorjuż ta' Ġesu Kristu. Grazzi mulej li x-xitan u d-dinja diabolika manda l-ebda seta fuqi. L-ebda seta fuqi. Anzi llum jiena neżerċita awtorità sħiħa u qawwa sħiħa fl-isem ta' Ġesu Kristu, l-qawwa tal-Ispiritu Santu fuq kull skema tal-għadu. U l-ebda arma msawra kontra tiegħi ma ternexxi. U kull il-sin li jqum kontra tiegħi giddi biex jikkundannani, nikkundanna jien dak l-sin fl-isem glorjuż ta' Ġesu Kristu. Lilek mulej kull glorja u tifħir.
Għal glorja tiegħek missier. Amen, amen u amen. Halleluja. Amen. Grazie Ġesu. Dan il-weekend, titilfuħx. Ejjew ħatiġu armati. Armata tal-mulej. Ejjew ħatiġu armati. U ġibu l-ġaħat ma'kom, ħajisma l-kelma tal-mulej, ħajsalvaw. Għalix f'kull meeting, ħajkun hemm talpa salvazzjoni, talpa l-fejqan u talpa l-ħelsin. Ejjew armati. Ejjew bil-ġuħ. Amen. Il-paċi ba'kom, narawkom nar il-ġimgħa. Fis-seba' ta' Valġija. God bless you.